Bernard Gregg saħaq li jifhem li jekk kif l-Ukrajna u l-Litrasa, ir-Russja kellha tagħmel xi ħaġa biex twaqqaf dan l-avvanz. Din id-dikjarazzjoni għamilha waqt attività politika fir-Rabat fejn stqarra li dawn l-affarijiet jiġru fil-politika internazzjonali. Dan fid-dawl tal-invażjoni Russa fl-Ukrajna fejn fiha qed jinqatlu numru kbir ta' soldati u persuni ċivili. Ma li l-Ukrajna bdiet tolli rasa u allura kienet qiegħda timxi l-qudiem, bla dubju, appuntu, bla dubju r-Russja kellha għaliex wieħed jifhem li fil-politika internazzjonali dan isir tagħmel xi ħaġa biex twaqqaf dan l-avvanz anki ekonomiku għaskapitu tagħha. Bernard Gregg kompla jkun negattiv fi kliemu u tiegħu ipprova jagħtih lil ħadd ieħor. Dan hekk kif l-oppożizzjoni li għamlet żmien tagħmel pressjoni għal lockdown totali fi żmien tal-pandemija u li issa ħarġet tajt li ser taħfer iċ-ċitazzjonijiet spiċċat tajt li l-gvern jisma' mill-midja soċjali. Daw ma jafux qegħdin jgħidu. Daw jaraw x'tgħidilhom is-social media u skont is-social media u tgergir tan-nies jitkellmu dal-gvern. X'inhu jagħmel? Xejn. Huwa kompla jtenni li l-Partit Laburista li tant daħħal libertajiet ċivili dejjem jara kif ser joħnoq lin-nies. Partit Laburista li jemmen kif ħajjoħonqok. Bernard Gregg reħiela jattakka wkoll is-servizz tas-saħħa f'pajjiżna li waqt pandemija wera kemm hu sod. U s-servizz tas-saħħa f'pajjiżna mar lura. Fir-Rabat Bernard Gregg kompla jkun il-wiċċ tal-passat. Fil-passat tagħna dan konna diġà qegħdin nagħmluh. Għamilniha fil-passat, għamilniha meta konna qegħdin immexxu dan il-pajjiż, la għamilniha fil-passat nagħmluha wkoll wara 26 ta' Marzu. Meta mistoqsi dwar il-costings fl-istess attività huwa stqar li għalkemm il-programm elettorali ġie approvat mill-Kunsill Ġenerali, xorta waħda ser jibqa' jsir tibdil fil-manifest u saħansitra anke l-costings ser jibqgħu jinbidlu. Aħna dejjem konna ċari sa mill-ewwel ġurnata li ħriġna programm elettorali ħalli niddiskutu, se nkomplu anke nikkonsultaw, allura l-aġġustamenti anke tal-costings tagħna kienu se jibqgħu jiġu arranġati ma' żmien.